F'Għawdex ġew mibdula l-ismijiet ta' numru ta' skejjel permezz ta' proġett pilota li għandu lan li jqarreb l-iskejjel mal-komunitajiet. Din l-inizjattiva tnediet fil-Gżira ta' Tletolijiet, iżda ma' żmien se tkopri l-iskejjel kollha tal-pajjiż. Dan il-proġett sar bi sħubija bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Union tal-Għalliema l-MUT. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li permezz ta' din l-inizjattiva qed jiġu nfakraw ċelebrati l-personaġġi lokali f'kull lokalità. Allura din naraw propju li l-bliet u l-irħula li għandhom l-iskejjel ġo fihom primarji mod predominanti ikollhom propju isem illi jkun jirrappreżenta propju persuna illi tkun għexet jew ħadet l-istruzzjoni tagħha propju f'dik li hija l-iskola li tkun qed tieħu l-isem tagħha. Intant il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri tkellem dwar kif inizjattivi bħal dawn jibqgħu jsaħħu l-identità tal-iskejjel u jżid l-għarfien qalb l-istudenti u l-pubbliku ġenerali fuq il-ħajja u l-ħidma tal-personaġġi ta' dawn il-lokalitajiet. Flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni propju nedejna proġett pilota fejn l-iskejjel li huma parti mill-kulleġġ ta' Għawdex ser ikollhom l-opportunità sabiex jagħtu isem ta' personaġġ lokali lill-iskola tagħhom sabiex propju wkoll ikollhom aktar identità għalihom. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUT Marco Bonnici saħaq li din l-inizjattiva għandha tkun bidu ta' sensiela ta' deċiżjonijiet simili li twassal għall-evalwazzjoni tas-sistema tal-kulleġġi. Tenna li din l-azzjoni se ssarraf ukoll frabta aktar b'saħħitha bejn l-iskejjel u l-komunità. Aħna nħossu li l-identità tal-iskejjel għandha terġa' tiġi kkunsiderata u l-identità kienet fil-passat marbuta ma' personaġġ, ma' numru ta' personaġġi. U għaldaqstant xtaqna u l-Ministeru aċċetta li nħarsu nerġgħu lejn l-iskejjel lejn l-identità u nerġgħu naraw li l-personaġġi jkunu parti mill-isem tal-iskola.